L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti ppreżenta stħarriġ li sar fl-aħħar ġimgħat u li juri kif it-turiżmu f'Malta qed jirkupra sew, iżda għadu ma laħaqx il-livelli ta' qabel il-pandemija. Fil-fatt, sal-ewwel 6 xhur ta' din is-sena pajjiżna ra 75% tat-turisti li ġew Malta fl-2019. In-negozji qed jieħdu r-ruħ tul dan is-sajf għal fatt li qed jesperjenzaw iktar turisti. L-ammont ta' turisti li ġew f'Malta fit-tieni kwart tas-sena laħaq is-86% livelli tal-2019. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li biex pajjiżna jilħaq il-livelli li konna naraw fis-snin passati, irid jassigura li l-ajruplani li jiġu Malta jkunu mimlijin. Għalkemm anke l-għoli tal-ħajja se tħalli l-effetti tagħha. L-għoli tal-ħajja se tkun waħda li tikkonċerna il-nies, però tradizzjonalment l-iktar ħaġa importanti hija kemm ikollok siġġijiet ta' nies li jistgħu jiġu hawnhekk Malta u dak huwa l-ikbar consideration għax jekk ikollok is-siġġijiet allura n-nies jiġu. Dan l-istess ħariġ wera tħassib tan nies kemm biex jirkbu ajruplan fid-dawl tal-każijiet tal-Covid iżda wkoll il-fatt li mhumiex finanzjarjament stabbli biex isifru. Fil-fatt, kienu 46% ta' dawk li wieġbu, jiġifieri kważi nofshom li mhumiex lesti li jerġgħu jibdew isifru. Qed ikun imbassar ukoll li titjiriet li jiġu f'pajjiżna minn pajjiżi Ewropej mistennija jlaħqu l-85% ta' dawk li kellna fl-2019. Interessanti li wieħed jara kif l-akbar daqqa li qed jieħdu huma lukandi ta' 5 stilel hekk kif dawn raw tnaqqis ta' 20% mill-2019 meta kkumparati ma' lukandi ta' 4 stilel li raw biss tnaqqis ta' 8%. Fil-maġġoranza tagħhom, il-lukandi rrappurtaw kif 10% tan-nies li kienu bbukjaw ikkanċellaw, filwaqt li fl-aħħar ġimagħtejn raw kif 6 minn kull 10 qed idumu biex jibbukjaw.